Għaqda, tama, ħidma u entużjażmu. Huma dawn uħud mill-elementi li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qiegħed ipoġġi fuq il-mejda wara illi fit-tmiem il-ġimgħa kien elett bħala suċċessur ta' Bernard Gregg. L-10 kap tal-Partit Nazzjonalista li se jkun l-aktar kap tal-oppożizzjoni żagħżugħ fl-istorja ta' Malta, ġurament li se jittieħed l-4 wara nofsinhar. Folla kbira l-ħadd filgħodu laqgħet is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista sabiex jinġabru fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà bil-għan illi jissimgħu u jissegwu l-ewwel diskors ta' Alex Borg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U insista fuq il-ħidma kollettiva, l-impenn illi ma jaqta' qatt, l-entużjażmu li flimkien ma' Adrian Delija reġa' kebbes fil-qlub tal-partitarji nazzjonalisti u fuq kollox l-għan u t-tama ta' futur aħjar għal Maltin u l-Awċin kollha. Net News kien preżenti fost in-nies illi nġabru fejn kulħadd kien eċitat u mimli b'sens ta' tama ġdida għal dak illi mistenni wassal Alex Borg. Il-Partit Nazzjonalista rebaħ u la rebaħ il-Partit Nazzjonalista ħadd irbaħ Malta u nemmen li ħajkonna iktar element żagħżugħ fil-Partit Nazzjonalista li tant għandna bżonn u rridu naħdmu aktar u aktar u aktar. Għandna kap Awċi bħalna ħadem ħaqqu. Maħna kuntenti ħafna nawgurawlu dak kollu li għandu bżonn il-partit fuq kollox. Dan hu veru moment importanti għal partitari, għal tesserati tagħna u speċjalment għal ġid tal-partit u ta' pajjiżna. Alex Borg huwa kap li ħajjiġbed ħafna żgħażagħ lejn il-partit, Alex Borg huwa kap li ħajjaħdem lejn il-partit, ħajinbotta l-partit il qudiem. Bniedem żagħżugħ, enerġetiku, viżjoni ċara. Naħseb illi hemm ħafna tama x'qed nara ħafna żgħażagħ. Kordri u għamil u. Jena għalija bħala kap, ħanimxu l-qoddim żgur. Ħajtina tama ġiġa l-lum wera li bil-klimu wera laqda jrid it-tama u ħanimxu warajħ. Li jena minna ħatijaj nawguralu kull suċċess. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista dwar alleanza bejn il-Maltin u l-Awċin għaliex fi kliemu spiċċa żmien li puntar ta' swaba. Spiċċaw id-differenzi bejn l-aħmar u l-blu għaliex dan huwa il-moment li l-Partit Nazzjonalista jwassal lill-poplu għal futur aħjar. Iva, dan hu l-moment tagħna illi nagħtikom partit b'saħħtu u li nagħtikom tama illi iva il-Partit Nazzjonalista kapaċi jissaħħa, kapaċi jingħaqad u kapaċi jirbaħ. Intant, Alex Borg saħaq illi mhux se jingħalaq fl-uffiċċju iżda flimkien ma' sħabu se jkunu qed isibuh fit-toroq, fid-djar, fin-negozji għaliex dan huwa il-vera partit tan-nies, il-Partit tal-Maltin u l-Awċin kollha.